Merħba l-2017. Iċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel tas-sena kienu karatterizzati minn lob tan-nar ma' tokki ta' nofs il-lejl. Is-sigurtà stretta f'diversi bliet kienet kbira minħabba t-teddida tat-terrorizmu. F'Pariġi fi Franza mira ewlenija tat-terroristi tul is-sena li għaddiet minkejja dak kollu li għaddiet minnu ma' nofs miljun persuna u stmat li nġabru f'Champs-Élysées. Sadattant il-bidu tas-sena l-ġdida ma kienx wieħed pożittiv għal Mariah Carey. Dan wara li waqt li kienet qed tkanta fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' New York f'Times Square quddiem miljuni ta' telespettaturi, Mariah Carey tħawdet il-kanzunetta li kellha tkanta. Wara dan qabdet u telqet mill-palk.